L-ewwel xhur ta' leġiżlatura ġdida qed juru titjib fl-attendenza tal-membri parlamentari meta mqabbla ma' leġislaturi oħra. B'din l-ewwel darba l-sistema tal-multi għal dawk li ma jittendux seduta parlamentari mingħajr raġuni bdiet mill-bidu tal-leġiżlatura wara li kienet introdotta mill-Gvern ta' Joseph Muscat bil-Prim Ministru jinsisti li bħalma bniedem ma jistax ifalli x-xogħol mingħajr raġuni, hekk ukoll membru parlamentari ma jistax jaqbes seduta jekk mhux ġustifikat għal kollox. Il-fatt li membru parlamentari jitħallas l-onorarja skont kemm jattendi kienet weda elettorali fil-manifest elettorali tal-2013 u eventwalment saret realtà fost ħafna bidliet maħsuba biex jidaħħlu aktar serjetà u kontabilità fost il-politiċi. B'membru li ma jattendi seduta parlamentari ikollu jħallas 50 euro. Bil-gazzetta kulħadd irrapporta li kienu d-doppju drabi fejn din il-multa kellha titħallas minn membru parlamentari tan-naħa tal-Oppożizzjoni meta mqabbel man-naħa tal-Gvern. Fil-fatt 13 membru tal-Oppożizzjoni weħlu bejnietom 1500 euro għax fallew 30 seduta, filwaqt li 9 membri tal-Gvern intalbu jħallsu 700 euro għax bejnietom fallew biss 14 seduta. Simon Busuttilu Marlin Farrugia kienu l-aktar membri li qabżu seduti min-naħa tal-Oppożizzjoni b'4 kull wieħed. Mitlub jikkummenta l-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia tkellem dwar kif in-nota titjib f'dawk li huma attendenzi. Filwaqt li nnota l-impenn li qed juru l-membri parlamentari żgħażagħ kemm fix-xogħol tal-Kamra fil-Kumitat Permanenti kif ukoll fil-parteċipazzjoni tagħhom fora interparlamentari. Bil-fondi ta' min ma jattendix li bdew jinġabru mill-leġiżlatura li għaddiet, sa issa ma sar ebda użu minnhom. Iżda l-proposta tal-Uffiċċju tal-Speaker hija li dawn jiġu allokati lill-Fondazzjoni Parlament ta' Malta li kienet ġiet kostitwita biex fost għanijiet oħra tippromovi u ssaħħaħ l-istituzzjoni parlamentari billi testendi l-għarfien tal-funzjonijiet u l-operat tal-Parlament u r-rilevanza tagħhom għaċ-ċittadin. Bid-deċiżjoni finali tittieħed mill-Kumitat dwar ix-xogħol tal-Kamra. B'din is-sistema qed tħalli l-frott kif li modi kien hemm membri parlamentari saħansitra kienu jitilfu 80 jew 70% tal-attendenzi, oħrajn kienu jfallu nofs is-seduti u jiġu mistoqsija dwar dan l-argument li kienu jqajmu dejjem kien dak li x-xogħol tal-membri parlamentari mhux marbut biss mal-fatt li wieħed jattendi s-seduta. Iżda kollox xhur minn meta daħlu dawn ir-regoli, donhom bdew jaħsbuha xi ftit differenti.